Il-kumpaniji Maltin huma fost l-aktar ottimisti u fiduċjużi mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ħareġ minn stħarriġ tal-Bank Ewropew għall-Iżvilupp fejn indika b'mod ċar kif il-fiduċja tan-negozji Maltin ifermola mill-medja Ewropea. Dan hekk kif aktar minn terz tal-kumpaniji lokali wieġbu li mistennija jinvestu, dan kontra l-4% biss tal-medja tal-kumpaniji fl-Ewropa li qalu li mistennija ikomplu jinvestu. Bir-rat ta' pajjiżna id-disa darbit aktar minn negozji fl-Unjoni Ewropea. B'dan jirrifletti l-konfidenza b'saħħitha li negozji lokali għandhom fil-prospetti fil-pajjiż. F'dan l-istħarriġ ħareġ kif 52% tan-negozji lokali qalu li l-isforzi fl-investiment tagħhom kien bilan li kabbru il-kapaċità tal-kumpanija. Ħareġ ukoll kif kważi 80% tal-kumpaniji lokali kienu involuti f'kummerċ internazzjonali bil-kumpaniji tal-manifattura u l-kumpaniji tas-servizzi huma involuti fil-kummerċ internazzjonali. Minn dan l-istħarriġ tal-Bank Ewropew għall-Iżvilupp ħareġ ukoll kif aktar minn 40% tal-kumpaniji qed jagħmlu użu mill-intelligenza artifiċjali dan fi proċessi interni fil-kummerċ u l-beħ u kif ukoll f'servizzi lill-klijenti. Ir-rapport innota wkoll kif nisa promossi f'karigi għoljien żdiedu sew dan hekk kif 40% tal-karigi maniġerjali fil-kumpaniji lokali huma nisa.